Il-Malta Eurovision Song Contest 2017 u maħna Kevin Bors. Bonġu, Kevin. Kif aħna? Omt kmini tal-għodu jew? Normali, normali. Mux normali laqqas. Le? In between. Id-dum riqet jew? Min periodi. Skont, palissa bizzi mux ħażin, imma ġifieri ħafna programmi, xogħol, preparamenti għal Malta Eurovision Song Contest. Il-Malta Eurovision Song Contest fit 18 ta' frar isem Kevin Borch reġajet hemmhekk waqt li nitkellmu miegħek f'dan il-ħin se naraw anke xi ritratti mill-promozzjoni tiegħek bħalma milna mal-kantanti kollha illi proprju hemm fil-Malta Eurovision. Mela, Kevin. Ajdli. Follow il-kanzunetta li għandek din is-sena. Ejdin naqra dwarha. Hija kanzunetta miktuba u komponuta minni stess u mill-kollega tiegħi Simon Gribbe minn Sweden. Provajt intaħħal daqsxejn ta' dettall ta' fantażija. Hija love story. Però titratta dwar żewġ persuni. Persuna titlef persuna oħra. Imma waħda minnhom daw il-persuni li toħlom jista' jsir realtà. Imma jekk iddum daqsxejn wisq fil-ħol ma tista' tintilef ukoll, imma tajt ma jinteressanix, laqwa nipprova nġib dik. Għandi xi mistoqsijiet preparati għalik ta' fil-li sar jitnagħmlu n-numri u tażill in-numri u nixtieq li forsi toħroġ dik il-mistoqsija xi hemm fuq il-lirika fuq il-kanzunetta. Però jiena għandhom ta' dawk li forsi għadhom qatt ma semgħu il-kanzunetta tiegħek. Għandhom ta' dawk li forsi m'għandhomx YouTube, m'għandhomx Facebook, aħna qed nuru l-video tal-lirika, l-lyric video kollu. Mill-bidu sal-aħħar, ġifri hemm ħafna tal-ispettaturi li qegħdin jisimgħuhom hawnhekk f'Espresso l-ewwel darba l-kanzunetta. U ħanħallikom tisimgħu l-kanzunetta Follow Kevin Borch mill-Malta Eurovision Song Contest 2017.
Emmek smajna l-kanzunetta Follow Kevin Borsch mill-Multi Eurovision Song Contest 2017, prosjetta dik il-kanzunetta, Kevin. Mela, issa għanna xar minuti, tajjeb għandek 30 mistoqsija, sissa għatma għamilni jon kolla, ġifiri issa jow taġġil ħafna fil-risposti, jow hu da jizzi biex it-wieġeb il-mistoqsijiet li jkollok. Lekin tela issa, tini numru. Il-numru 4, xini l-aktar ħaġa diffiċli li tħoss bħala artist fix-xena tal-mużika lokali? Lokali, naħseb jew l-imbuttatura barra ma tittiġi mill-artist ukoll kemm irida ġifieri. Diffiċli biex ġifieri mmorru barra. Biex tagħmel dak l-istep. Inti għamiltu. Jien għamiltu. Ġifieri għandek suċċessi fil-Ġappun, fl-Iżvezja, ġifieri. Ma trittere biex tasal. Imma skont kemm tkun trida inti wkoll il-biċċa xogħol, skont kemm inti lest tagħmel sagrifiċċji fil-ħajja, imma nisiet tlaq il-familja waħda minnhom. Ma l-familja dejjem hemm ħatibqa. Ma inti stali kemm inti trida l-biċċa xogħol. Fint. Numru. 10. Il-numru 10. Il-Eurovision Kevin għandu riċetta inti tħassem iktar fil-Multi Eurovision tħassem iktar minn darba, din mhux l-ewwel darba tiegħek. Għandu riċetta għandu formula. Ġifieri hemm min jgħidlek din song tal-Eurovision. Għatta basla. Naqra tursi, karfusa. Ma naħsibx li hemm riċetta, jiddiska minn meta tiktibha mill-bidu inti ma tkunx taf x'inhu ġej. In-nies li tagħmel song hit. Ġifieri diska tal-Eurovision ma kienet xejn qabel ma deret fil-Eurovision. Id-diska tal-Eurovision. Ma jkun hawn min jgħidlek pereżempju din kanzunetta tajba ma mhux għall-Eurovision pereżempju. Din kanzunetta tajba biex tagħmel ħit fuq ir-radio pereżempju. Qabli għax mentalità antika wkoll fl-istess ħin, naħseb id-diski tal-Eurovision il-ġodda. Qegħdin joħorġu ċert aspett li m'għandix għalfejn tkun tal-Eurovision tan-90s. Fimt. Biex tkun. Fimt. Numru. 20. Il-numru 20. Intejt li l-muża u l-ispirazzjoni tiġi mill-ħeġġa li jtuk l-ammiraturi tiegħek. U tħoss sisu sens ta' responsabilta. U obbligu li tihom kanzunetta tajba. Ġifri mhux kemm tgħid għamilt kanzunetta, ġifri Kevin Borsch mhux biex jgħid u għamilt kanzunetta. Ġifri tħoss responsabilta illi tagħti kanzunetta tajba. Kif tħoss meta tkun qed tikteb hekk? Kif tħoss li kanzunetta hija tajba jew li għall-fans tiegħek? Normalment l-ewwel ma titħoss huwa inti ma tistax qisek tirrispondi għall-fans tiegħek. Jiena nista' ngħid li jiena napprezza ħafna illi kull ma ħriġ il-fans tiegħi japprezzawh. Ma preżi meta kont qed tikteb follow. Kif tħoss hekk dik ix-xi ħaġa fik li din hija kanzunetta tajba? Temminni wejn jiena meta l-muża għalhekk tissejjaħ muża għax inti qas inti stess ma tkunx taf x'inhu ġej. Normalment aħna nibdew bil-nikkomponu kważi u mbagħad il-kliem nagħmilhom wara. Fuq din id-diska nista' ngħidlek li l-aspett tad-diska kif ġiet l-istorja jiena laqqas jien stess ma naf kif. Kemm il-verżjoni biddil sta' follow? Le, ta' verżjoni waħda kien hemm. Verżjoni waħda u żammejt magħha. Imma mbagħad inti kemm inti żżid u tneħħi u sa kemm tagħmel aktar. Ġiet l-istorja vera hekk, vera sabiħa, iżda minn daw tal-film Twilight u hekk. Numru. Numru. Wieħed. Il-numru wieħed. Lil il-mixxena pubblika. Tajjeb issa jiena naħseb li kulħadd jaf minnu Kevin Borsch. Kif tiddeskriv lil xi ħadd li ma jafx minnu Kevin Borsch? Ġifieri fil-verità, ġifieri lil hinn mill-kant mis-suċċess li jagħmel. Minnu Kevin Borsch fil-verità? Mill-Furjana. Mill-Furjana. Jien naf inħobb l-ħub biex jinitraq. Nħobb il-ħbieb. Kumpanija. Pereżempju apparti il-kant hekk. Apparti il-kant il-familja nħobba ħafna. Għandek xi passatempi oħra kif? Ma tisif imni l-kant u l-produzzjonijiet u l-affarijiet tal-Ġappun normalment joħdu l-ħin kollu ta' ħajti kważi bħal ma inti tagħmel dan il-programm qed tgħid li ddum sar xogħol billej għaddej jiġifieri. Isek. Ma tinsib ħinijiet oħra, pereżempju nara kien titgħallem is-saksafon jew. U li għandu xi jaqsam mal-mużika xorta. Din xorta qisek kulħaġa li tagħmel, issir sa lifestyle. Tafala għax dik nista' nabbina max-xogħol tiegħi mbagħad. Pereżempju meta qed nikkomponi xi ħaġa, għandi f'moħħi li sentejn oħra bli nagħmel xi ħaġa bis-saksafon fid-diski tiegħi stess. Allora tista' bdejt tipprepara li għamil. Li tiġi minestra. Imma ma naħsibx għax semmi murgu qed jallimni ġifieri nsellimlu. Mela, ddew 4 minuti fadlina 6 minuti numru. 14. In-numru 14. Ta' għamel lajn bejn Kevin Borsch il-pubbliku u Kevin Borsch il-ħajja personali? Normalment jiena kif tpinġin, kif tarani jiena ta'. Ġifieri. Jiena nafek personali, ġifieri. Ġifieri ma tantx, però hemm ċerta dettalji u linji ovvjament personali li jiena iżommhom dejjem għalik.
Numru? Tnejn. Numru tnejn. Borġu wa kun jom komuni f'Malta. Kevin u wesem popolari u koll, ġifieri. Dejjem rajnik però b'dan l-isem, anka barra minn Malta, Kevin Borġ. Għatta direkt minn moħħok fuq xi stage name jew ma taqbilx miegħu jew ma tagħmilx bik. Ġifieri hawn min bħala kantant juża stage name. Inti għamilt suċċess anke barra minn xtura, xorta użajt Kevin Borġ mhux stage name. Ħa ngħidlek normalment l-stage name tiegħi Kevin Borġ li huwa ismi wkoll kiber miegħi. Jiġifieri għalija Kevin Borġ huwa l-stage name tiegħi wkoll. Jiena proud ħafna. Imma min jgħidlek biex nagħmel pereżempju suċċess jew biex ikun iktar catchy jew biex. Kevin Borġ catchy immens. Ikwan. Tu komuni immens, jiġifieri Kevin Borġ ara kemm hawn. Jivvotaw li l-borċiet kolla. Imma temmen fi stage ne, muxek. Ideja tajba, ideja tajba. Imma proud ħafna b'kun jom, ju tu, meta mort Sweden, borċ, jajdu l bori, emmek. Emmek, komuni u kol fl-istess, jinġi fil-ġitni tajjeb. Strina tajjeb. Numru. Ħamsa. Numru ħamsa. L-aktar difett li għandek u ta' fil-li jdejja l-ħattijħor. Jien, naf. Nimx ideja il-ħattijħor, normalment persuna waħda ideja, il-missieri. Kull darba li jibda jara xi TV series jew xi film. Eżatt meta ħaj jibdih imur quddiem u nqogħod inkellmu. U mbagħad jirrewindjah. Nitlaq u nerġa' niġi nkellmu, ma qatt inkun. Fit ġifieri. Fit ħafna. Numru għasfadlin 4 minuti. 17. In-numru 17. Kantant jew kantanta, insomma jew duo jew band, se naf li forsi ħafna minnhom huma ħbieb tiegħek ukoll, illi marru jirrappreżentaw lil Malta fil-Eurovision Song Contest, ġifieri rebħuha Malta u marru barra. Tajjeb. Illi kien jixirqilhom riżultat aħjar. Illi tgħid dil-kanzunetta ħaqna ngħaddu jew dil-kanzunetta kien ħaq iktar il fuq fil-klassifika. Naf li ħafna huma ħbieb tiegħek ukoll. Kollha kważi ħbieb tiegħi, mhux kważi kollha ħbieb tiegħi. Glenn pereżempju wieħed mill-ikbar ħbieb tiegħi. Kien ħaqqu jgħaddi. Kien ħaqqu jgħaddi. Jien għalija Mary Spiteri kien ħaqqa terbaħ. Skonsejlek Mary Spiteri ġiet tittieni, skonsejlek kien ħaqqa terbaħ. Kien ħaqqa terbaħ ukoll. Mela, Mary Spiteri u Glenn. Iva. Tajjeb, numru. X'baqa' jien naf 19. 19. Tuża jew għandek Lucky Charm ġifi fit 18 ta' frar. X'imkien ħajkollok xi Lucky Charm minn normalment ma jkollix Lucky Charms, inżomm is-santa ta' ommi fil-wallet tiegħi u dik li t-tini ċerta hekk tipo. U l-fans tiegħi li jkunu hemmhekk ukoll fil-post. Jien hawn min juża oġġett, inti l-mama u l-fans. Iva, iva. Numru. Tlieta. Numru tlieta. Diskutajni ftit, islek innifsek bħala morning person jew le kapaċi tqunk mini? It-tnejn adatta. Tadatta. Jekk ikollok appuntament bħallum. Niġi. Tiġi, tiġi. Numru. Sitta. Numru sitta. Qabel performance importanti. Bħal dik ta' 18 ta' frar pereżempju. Qabel titla' fuq l-istage, l-aħħar ħaġa li tagħmel. Normalment u din vera din ma ħsibx li qatt tatta jiena. Pereżempju meta kont fajdel fil-final kienu ġew ikellmuni l-divo. Per eżempju, dak kien grupp kbir. Kontatti rohu duna paċenzja, għax qed interter kważi, qed neċita ruħi, qed nibża, qed rohom ħanqot naqra waħdi. Li tkun trid tat l-ispazju. Kienu li idoli tiegħi. Tatti rohom imma ċempilt il-missieri, għatlu da, għatlu li lek irid nisma' l-aħħar. Għalli mur oħroġ għal-jum isek il-jum. U minn dakinhar bqajt nagħmilha nċempel id-dadi. Ixtrina. Ija, issa xi ħaġa ritwal kważi. Difri fit 18 ta' frar. Għandu xi ħaġa. Waqt li tkun għaddija l-kanzunetta ta' qabel ħadd tkun qed iċċempel il-missierek. Iva, ta' hemmhekk ħajkun id-dadi ġifieri nara fejn hu jew kemm kemm hemmhekk. Numru. 8. Numru 8. Kantanta lokali li tażel biex tagħmel duett magħha. Ġifieri jkun jkollok kunċert, pereżempju, ħa tażel lil xi ħadd biex tagħmel duett magħha. Diffiċli. Kantanta lokali hemm ta'. Ejja, tidin saħat, ejja. Ġodda, per eżempju, anka ġodda bħal Jade Vella, fresh. Jade, vera. Umbaħ. Eta fil-Multi Eurovision. Il-kanzetta tijak u kol. Eżat. Jinnna f-semmejta u kol, anka Mary Spiteri, per eżempju. Tkun vera xaħġa bis-sens. Sabiħa. Numru. 13. Numru 13. Kolla, għil-tawin. Destinazzjoni, tixtieq iż-żur Sinti sifirt anke ħafna fuq xogħol, ġifieri sal-Ġappun. Ma destinazzjoni tixtieq iżżur hekk bħala vaganza. Naħseb jew l-India. L-India? Nixtieq hekk dak is-sort of retreat.
Ma l-monk si u xaħġa. Vera, ta' jajdu t-ġilura persona differenti. Akkid, vera. Ma rizom xie għaxġa. Ma rajk kif, fadli 20 sekonda t-inni numru. 17, jek jort. Il-numru 17 t-tuli. 16. L-aktar kanzunetta tal-Eurovision rebbieħa, tal-Eurovision ta' barra, ta' jieb, li rebħet tul dawn is-snin li toġbok. Ta' Euphoria. Euphoria, Lorin. Toġbok. Nir-nessin għalam l-oħra t-inni numru. 7. Numru 7, ħadsem diversi drabi fil-Malta Eurovision l-aħħar darba klassifikajt it-tieni post, x'qed tħoss differenti din is-sena? Kanzunetta ġdida. Imma din is-sena tifri jew ħadd terġa' tiġi t-tieni post, jew ħadd erbaħ biex mur aħjar mill-. Dak in-nies mbagħad jafuh. Good luck. Mela, aħna nagħlqu nagħlqu bdin, titkompli li din, Kevin. And now the wait is over. I will follow you tonight, even if I won't be alive. Compli. Never let you go. No more waiting, no more hating, no more lies. I'll bring you back to life. Tajja. Proset, il-kanzetta jisima? Follow. Kompozitur u autur? Jena u Simon Gribbe. Kevin Bors mill Malta Eurovision Song Contest 2017. Follow, auguri minn qalbi fisem. Il-telespettaturi ta' Espresso. Sa' rettant ħammuru għal-ftit riklami un bat nil-qaw maħna l-Alan Gatt, il-konsulent ta' xxarru l-qurrija fejn anke intom il-telespettaturi tistgħu tintervjenu maħna.